numru ta' ditti joħorġu edizzjonijiet speċjali ta' ftit mill-modelli tagħhom biex ikomplu irrawmu l-interess fih. Fil-fatt hekk għamlet il-Jeep bir-Renegade Night Eagle u jien ħadt l-opportunità biex narġa' nipprova dan il-modell li nsibu partikolarment interessanti. Il-Jeep ila tibni l-karozzi sa mill-1941 biss kif ħafna minnkom jafu illum tifforma parti mill-FCA Group. Il-Fiat Chrysler Automobiles li tinkorpora parti Alfa Romeo Fiat Maserati għandek ukoll il-Dodge, il-Ram u ovvjament il-Jeep. Ovvjament l-iskop ewlieni huwa biex jinqasmu r-riżorsi u fil-fatt hawnhekk qed inħarsu lejn vettura li għandha ħafna in komuni mal-Fiat 500X u l-500L għall-inqas fejn jidħol xażi u magni biss imbagħad fejn jidħol bodywork kif tinnotaw għandha styling distintivament tal-Jeep. Hija l-ewwel vettura tal-Jeep mibnija barra l-Amerika u l-iktar waħda orjentata għal klientela Ewropea. Nibdew bl-styling li kif taraw għandek tul totali ta' 4.2 metri biss li għamlu huwa li żammu barra kumpatt u ġewwa tawa ħafna spazju. Ovvjament mejjun mill-styling ta' din il-vettura li meta għandek dan is-saqaf ċatt ovvjament il-volum ta' spazju fuq ġewwa jikber sostanzjalment. In-Night Eagle Package inkorpora primarjament elementi li huma estetiċi. Ibda minn dawn l-18 inch alloys li huma suwed, u mbagħad għandek l-istess ħafna areas tal-karozza li huma blacked out jonkella użaw is-satin grey finish biex jidher differenti. Għandek ukoll ir-roof rails f'dan il-każ li huma suwed. Element importanti ħafna meta waħed jikkonsidra din it-tip ta' vettura huwa l-ispazju u fil-fatt kif taraw għandek luggage boot li huwa sostanzjali għall-kategorija ta' karozza u prattiku immens anke kif għandek kollox iddiżinjat faċli biex wieħed idaħħal u joħroġ l-affarijiet. Hemm spazju wkoll tajjeb għal tlieta min-nies fuq is-sit ta' wara. Inkluż fil-pakkett tan-Night Eagle partikolari għal Malta għandek il-keyless entry u għandek dan il-panoramic sunroof li huma meraviglja. Għandek iż-żona kollha tas-saqaf li hija tal-ħġieġ u mbagħad għandek is-sezzjoni l-kbira ta' quddiem li tinfetaħ ukoll kompletament. In-Night Eagle package jinkludi wkoll xi trim awġow fil-karozza biss l-iktar ħaġa forsi li ta' min jaċċenna huwa l-ambjent verament sabiħ li toffri Renegade fuq ġewwa. L-styling ta' seats, anke id-dizin tagħhom u l-materjal u supportiveness u anke id-dashboard il-layout huwa verament tipiku tal-Jeep u bla dubju għad dawk li għandhom id-dettall għalhom jappellament. Il-magna li tiġi armata biha in-Night Eagle hija il-1.6 diesel MultiJet 2. Magna li hija impressionanti, l-ewwel net għandha ekonomija verament tajba. Biss l-iktar ħaġa li laqtitni l-fatt li tinħass ferm iktar b'saħħitha milli hi. Għandek accelerazzjoni għal 100 km fis-siegħa f'10 sekondi u speed massimu ta' xi 180 km fis-siegħa. Steering huwa ħafif immens, il-gearbox smooth u fil-fatt karozza li hija faċli u pjaċevoli immens fis-sewqan. L-aktar element importanti huwa bla dubju l-styling ta' din il-karozza. Għandha preżenza imponenti fit-triq u l-styling jirrappreżenta dak kollu li wieħed jippretendi mid-ditta Jeep. L-styling jgħin ukoll biex jagħmilha vettura prattika, għax kif qiegħda ddiżinjata toffri ħafna u ħafna spazju fuq ġewwa. Biss l-iktar ħaġa li timpressjona lili huwa kemm fil-fatt karozza pjaċevoli fis-sewqan. Hija faċli għal volja tagħtik impressjoni kontrarja, verament ħafifa, verament mareġġevoli u għandha kontroll u road holding li huma verament impressjonanti.